chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Tixtieq tinstalla solar water heater u m'għandekx ħafna spazju fuq il-bejt tiegħek? Heliak Mi Compact Solar Water Heater jitqiet f'metru kwadru biss. Ibbenifika minn 400 euro grant. Alternative technologies. We power your future. It's been a long winter. Here comes the sun. Here I come. Enjoy me to the full with Living Concepts outdoor quality furniture. Choose from various innovative designs, all with 4 years guarantee. Smiles will return with Living Concepts outdoor furniture. And me, your summer sun. You feel the sunshine never gloom, where every room's a living room. Valley Road, Bukukara. Fantastic prices on our new collection now in at JB Stores. Open all day. Hamroon, Eklin, St. Paul's Bay and Vgura. JB Stores. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Taħu si ringrazzja lil Living Concept, Greg and the Lul bizzeba Benjamin Moore, Pensare Casa, Antrustica Home, Spot On Supplies, u Alternative Technologies Limited. Sera ta' tajba u nilqawkom għal-program miħor In The House għandkom għandna fil-kumpanija ta' xuxin għal din is-sija li ġejja b'diversi mistiedna u suġġetti varji. Nilqa mill-ewwel l-ewwel mistieden fil-program tal-lum Andrew Azzopardi. Kif inti, Andrew? Jiena all right, u inti? Jiena tajba ħafna, grazzi. Tajjeb. Andrew propju 15-ilu kien għadu jibda x-xahar ta' Mejju introduċejna il-proġett ta' l-Open Plan. Għandna Open Plan li qegħdin naħdmu fuqha u propju wara li rajna l-pjanijiet u tqassim waslet il-ġurnata lillum biex anke nifhmu aktar ċar x'se jkun hemm f'din il-kamra għandna r-ritratti virtwali. Li jibdew iduna idea aktar ċara. Jgħid jiton aktar daqsxejn ħajġri. Meta inti għandek virtual, virtual qed itik daqsxejn iktar dettall x'ħadd tagħmel, x'ħajsir, fejn ħajkollok l-island, is-soffit kif ħajjiġi ġri. Hemm ħafna affarijiet li jkun qed jgħinu minn ma jimmaġinax. Jiġifieri tintaqa' ma' nies u nies min jimmaġina jgħidlek isma' jiena virtual m'għandix bżonn u minn ma jimmaġinax jgħidlek jiena I have to spoon feed me, jiġifieri huma affarijiet. Ikun irid iserraħ moħħu dak li jkun kif ġejja. Sam bad forsi ħalli jkun hemm x'tibdil iż-żgħar, imma tajsa l-inqas għandi l-bażi ta' kif ġejja. U ħanajlek, I mean mhux kemm taqbad u tagħmel virtual, trid tistudja daqsxejn il-persuna x'oġobha u x'moġobhiex. Tifhem jiġifieri trid tiddawwara, ddawwara l-ħwienet, you pinpoint xiex li ma dettali kol qed joġbuha li ma kċina kol qed joġobha ħalli inti tkun tista' tagħmel virtuals bl-affarijiet li tkun tixtieq il-persuna, però trid tkun li joħroġ ix-xogħol sabiħ u jidher tajjeb, jiġifieri. Ejja ħanibdew naraw ir-ritratti virtwali u anke wieħed ikun jista' jifhem aktar fiċ-ċar anke jekk forsi ma kontux magħna qegħdin naħdmu fuq dan il-proġett fejn għandna open plan hawnhekk ħajjispjegalna aktar Andrew fid-dettall x'fiha din il-kamra. Fil-fatt kif jista' jaraw il-telespettaturi tagħna għandna l-L-shaped kitchen li hija on the left right corner, top corner. Għandek L-shaped kitchen bl-island. On the right hand side, living area,
u hemm id-dining area wkoll iktar l-isfel. Kif qed jista' jara għandna l-art li eżistenti però naħa fejn għandna living area għandna l-laminated parke. Hemm dik l-square ħdejn is-sufan, jiġifieri hemm qisha kaxxa sewda, alright, dak huwa pilastru. Alright, jiġifieri qabel dik kienet kamra, alright, kienet kamra ta' sodda, neħejna l-ħajt, alright, jiġifieri fejn għaddej il-parke, jiġifieri kien hemm ħajt, allura biex ma nkissrux il-madum, għamilna laminated parke minn flok u ġibnieh level, l-istess level tal-madum. U fl-istess ħin ġiet qisha erjalija. Yes, ġiet erjalija, però anke meta nibdew naraw daqsxejn ir-ritratti the real thing biex niftehmu, kun jistgħu jaraw lill-kolonna ksejnih bil-ġġieġ, ksejnija bil-ġġieġ biex kemm jista' jkun għamlu xi ħaġa xejn differenti. Fil-fatt anke fil-ritratti virtwali li qegħdin naraw illum qegħdin taraw il-kolonna hemmhekk miksija. Hemmhekk qegħdin naraw il-kċina, ġifieri l-kċina hemm l-island, hemm il-ħud nieżla minn fake skylight biex niftehmu. Alright, dik l-skylight qiegħda integrated ġos soffit. Min neon tubes biex kemm jista' jkun iddawwal daqsxejn il-kċina, hemm L-shaped cupboard, qed jidher il-fridge freezer li huwa freestanding, hemm il-pantry unit, hemm l-high-level oven u bil-microwave, nibqgħu nduru qed jidher is-sink forsi jdaw rana daqsxejn iktar images, hemmhekk qed jidher iktar il-freestanding fridge freezer biex niftehmu kollha tal-brush steel. Is-saqaf huwa xorta soffit. Ġifieri għamilna hekk just to create something a bit different and make it more interesting. Qed jidher l-shaped sufan li huwa L-shaped, sempliċi ħafna però effettiv fl-istess ħin, qed jidher li għamilna wkoll loose rug on it. Il-ħitan, il-kuluri tal-injam li għamilna għandna kollox, ġifieri very, very earth in color, ġifieri very, very neutral. Hemmhekk qed tidher id-dining table bid-dining chairs, bil-frameless painting. Ifhimni xejn ta' barra minn hawn, però kollox f'postu. Ġifieri ma jfissirx li irdu nonfqu ħafna flus u rajt xorta għadhom fuq flus, qed mhux tixtri mejda, qed mhux tixtri stiġijiet, kemm jista' jkun ma tixtrix ċertu affarijiet tal-mument, nixtru affarijiet li ħajservuna. Però meta inti għandek il-portieri f'posthom, pereżempju hemmhekk qed tara dak il-television li huwa floating għandek il-low base, għandek il-coffee table, everything is flowing in really, really nicely. U jidher li hemm kollox pjanat għax anke biss biex tagħmel television b'dak il-mod. Tab xi ħaġa jrid jaqbad. Għalkemm aħna mhux qed naraw wires hemm. Ħanajlek jiena dejjem nipprepara electrical plan biex l-electrician ikun jista' jimxi kif inkunu ngħidu l-waħna. Ovvjament jisir mhux kemm naqbdu nagħtu pjanta, imma jisir meeting flimkien biex kemm jista' jkun inkunu ċerti li jifhem il-pjanta u ma jsiru żballi. Għax iż-żballi tfisser. Iva dawk huma l-speakers għal cinema sound, meta jsir l-żballi tfisser l-klijent li jerġa' joħroġ il-flus, jiġifieri kemm jista' jkun irdu noqogħdu attenti li ma jsiru żballi. Ma nafx hekk fadal iktar virtuals. Jekk fil-faċċ taqt insaqsik għax m'inhiex ċerta jekk jiena sewwa rajt freestanding fridge freezer. Yes, freestanding fridge freezer. Kont insaqsik għax x'inhi raġuni. Eh, x'inhi raġuni jekk hux freestanding. Mela ħana jgħidlek x'inhi raġuni. U diġi li jkun hemm anke min personali jkollu dilemma. Yes. Nagħmilha freestanding jew nagħmilha integrated. Mela hemmhekk qed jidher il-fridge freezer li hija freestanding. Jekk ħassaqsini inti bħala designer toġbok, iva jew le, jiena joġobni iktar fil-built-in. Imma jiena nintaqa' ma' persuni jgħidu li ma jiena built-in tbeżżani, nara li storage tagħha ma tkunx daqse kbira bħal meta inti kollok freestanding, jekk inti tmurlek il-fridge freezer jekk ħassib il-built-in tagħha. Just for a highlighted note, meta inti tixtri fridge freezer built-in, it's a standard measurement. Alright? Jekk inti tmurlek il-fridge jew l-freezer, tista' taqbad u tmur tixtri l-istess standard u tista' tbiddel id-ditta wkoll. Jiġifieri dak hemm. Built-in. It's a standard, it's a European standard measurement.
li ma jistax il-kumpanija ġifri jtibijaw l-appliances ibidlu l-isin. Hemm isin differenti. No, mandek xinkwit. Ħafna nis jibżaw ukoll jagħmlu built-in għax jgħidu għax ma tkissaħx biżejjed, insomma ħafna bla bla bla. 15 years ago kienet kienet ixu. Però l-lum il-fridge freezers u ma mamulin għal-Malta, importanti jkollok back ventilation u jkollok top ventilation u bottom ventilation. Il-pija mandek x-problema. Infatti, jek inti tkun ħatamela built-in, tal-ċina stess, la mara li ħatazel, daw il-ventilation jkunu edin hemm, ġifieri mhux ħaġa li ħtaħseb. Importanti, importanti, però tajjeb li nsaqsu li jkun hemm il-ventilation, ġifieri jkun maħsub għalih, biex just to play it safe. Mill-banda l-oħra, forsi jew min ikun irid ibiddel il-kċina u ta' għandu freestanding fridge freezer, tanti għal qalbu li jrid iżommu ma jiġi xi neħħija. Allura jgħidlek aħjar ninkorpora fil-kċina li ħanibdel u ħanagħmel ġdida. Ifhimni ċerta appliances mhumiex għan l-eternu, ma tifhem jiġifieri dik li hija, però hawn ħafna fridges li huma freestanding li ma żbieħ, ma jistax ngħidulhom li mhux żbieħ, speċjalment meta inti għandek dawn l-American fridge freezers bid-dispensers, jiġifieri it is the in thing at the moment. Ma importanti jiena personalment meta għamiltom freestanding. I tuck it in between two cupboards, it's very important to have a little ventilation, but it's very part of the kitchen. Ekku, tajjeb ħafna. Jrid tinsaqsielek għax naf li jkun hemm min misaqsina domandi bħal dawn u hija dilemma ta' ħafna koppjitu jew ta' min ikun qed ibiddel il-ċina. Grazzi ħafna lilek Andrew, jiena ħankun b'kurzi tal 15 oħra ħanaraw fil-fatt ir-riżultat finali f'din l-open plan u x-xar iddieħel għandna wkoll proġett ġdid li se naħdmu fuqu għal dawk li dejjem issaqsuna għal stil klassiku kontemporanju ħajkollna xi ħaġa fuq dan l-istil ukoll flimkien ma' Andrew. Ġifieri importanti li żommu appuntament għal program minn The House kull nhar ta' ġimgħa dejjem fis-sitta. Jekk għandkom xi mistoqsijiet li tixtiequ tagħmlu, xtaqt infakkarkom ukoll kemm fuq il-paġna ta' Facebook In The House Malta, qafsu like fuq din il-paġna għax hemmhekk issibu selezzjoni ta' ritratti, idejat u anke affarijiet interessanti li intom kollkom bżonn fid-dar tagħkom meta forsi tkun qed tinbidlu jew ħa tibdew xi proġett mill-ġdid. U apparti minn hekk jekk għandkom domandi li tixtiequ tgħadduna permezz ta' email, tistgħu tagħmlu kuntatt magħna fuq l-email address inthehouse@one.com.mt. Minn hawnhekk semmur niltaqgħu ma' Agnes Saliba din id-darba ħanitkellmu dwar l-ambjent ta' barra. Irridu nżejnu dak it-terrazzin, forsi għandna xi daqsxejn erja fuq il-bejt nixtiequ nagħmluha biex nirrilassaw fiha, xi gallerija żgħira, insomma Agnes ħatina diversi idejat ta' kif nistgħu nagħmlu dawn l-irkejjen komdi u finalment ikunu apparti nirrilassaw fihom. Anka nkunu nistgħu ngawduhom fit-temp sabiħ li tgawdi l-gżira Maltija. Kollox f'idej Agnes. Naturalment qegħdin fix-xehr ta' Mejju xar sabiħ ħafna tibda sħana ma forsi ma jwasalx dak is-sħana li mmorru l-baħar. Allura aktar ngawdu t-temp sabiħ matul il-ġurnata forsi ħdejn f'xi terrazzin jew fil-pool jew f'xi gallerija jew fuq il-bejts. Aħna l-Maltin dejjem nsibu dik ir-rokna u ġvera fejn noqogħdu biex nirrilassaw xi nara. Insibu l-amara li huma l-data tal-barra tkun magħmula minn plastik, insibu pereżempju t-two-seater bil-one-seater u anke bil-mejda parriċċ fejn hija ddatata sabiħa ħafna. U magħha nistgħu niddekoraw xi cushions pereżempju fejn nistgħu naqlaw naqra dak il-kulus kol fejn tkun l-ambjent li ħajoqgħod. Imbagħad importanti ħafna insibu il-mezz. Il-mezz nagħmlu slips mezz għal barra li huma komdi ħafna kemm jekk inti tħallt minn barra l-ġewwa imsaħ saqajk huma wkoll absorbent ħafna. U nsibu wkoll it-terf. It-terf ideali ħafna biex nżejnu dik l-erja li nkunu nridu nixtiequ nagħmlu forsi id-dehra aktar qisha ġnien, id-dehra forsi ħdej pool, fuq il-bejt forsi fejn it-tfal jilagħbu u forsi wkoll hawn min jagħmilhom fuq il-bejt dik inaqra bandla żgħira u t-terf huwa adattat ħafna lek għaliex jibbraxxja u naturalment iżżomm id-dehra nadifa. Importanti ħafna li dan huwa terf sintetiku jinqata bil-meter bħala kobol li tkun tixtieq inti u wkoll m'għandux maintenance għaliex mhuwiex ta' vera. Mela wkoll apparti naturalment li aħna kun iridu forsi xi naqra del jew fil-kmamar mitlinix ħafna xemx fehem f'dar żminijiet insibu l-bambu blinds. Nistgħu nużawhom kemm ħasira mal-bibta barra, kemm biex nilqgħu d-del, kemm forsi biex naqtgħu sezzjoni żgħira fuq bejt jew bitħa li jkollna. U mill-bambu blinds ukoll immorru għall-bambu carpet. Dawn huwa bambu carpet li huwa komdu ħafna u jagħti dak id-dehra għall-barra sabiħa ħafna.
Min hemmhekk immorru għall-lanterns li jinsibuhom ħafna, moda kemm ġewwa u kemm barra xek qed narawhom illum fil-kċejjen tagħna fil-kamra tal-ikel, imma naturalment il-lanterns huma dejjem maqtuajn għal barra fejn irid nżejnu dik il-bisħa jew l-awdor tagħna u dik naqra x'hemm forsi għal filgħaxija jkollna xi barbecue tagħmel dehra sabiħa ħafna. Jekk naqilbu għal affarijiet tal-ikel ix-xorb, pereżempju għandna hawnhekk drinking dispenser, għandna di varjetà kbira ta' drinking flask u wkoll tazzi insubuhom kemm tal-plastik kemm tal-ġiġ. Il-varjetà li għandek għax għandek il-kuluri differenti jekk trid taqra dak il-kuluri sabiħ ġej is-sajf, kif ukoll il-cutler insubuhom tal-plastika hawnhekk. Dawn il-cutleri adattati kemm jekk inkunu ħanamlu pereżempju barbecue d-dar, kif ukoll jekk irridu nieħduhom piknik barra għax huma tal-plastik u nkunu nista' nġorhom easy magħna. Importanti ħafna fid-djar ukoll il-placemats. Il-placemats insibuhom materjali differenti, hawnhekk għandi dal-placemats huma tal-plastik u wkoll tar-rubber. Again, jiġu differenti bħala kuluri nkun nistgħu nqablu skont l-aċċessorji li nkunu qed nagħmlu fuq il-mejda. Tas minn huwa li sbaħ żmien li mmorru nigawdu l-kampanja, allura naturalment kulħadd jiddeċidi jagħmel dak il-piknik tiegħu. Insibu il-piknik basket. Il-piknik basket huwa mimli kemm fih katleri, kemm platti, kemm tazzi fuq diri, kull ma jinqosna nipoġġulu li kell fih u li tilqu. Apart il-piknik basket, insibu affarijiet li tista' tixtri individwalment, bħal kuċċarini, bħal furketta, tista' tixtrihom individwali anke fuq il-platti li jkunu ma jinkissrux, jkunu materjali apposta. Minn hemmhekk, naturalment biex nagħlqu hawnhekk, għall-piknik għandna bżonn jew il-cushions li nsibhom għall-cushions għall-piknik kif ukoll għad-dar. Fost is-selezzjoni tal-cushions li jiġu kuluri varjati kemm plain u kemm check, insibu dik il-partikolari li tkoll taqbel mad-dvalja tal-mejda fejn hawnhekk qed naraw din iċ-check pariċ mal-cushion. Dawn naturalment jaqdu kollha li x'il-kuluri vaċili fija taqgħod dat-temp sabiħ li jkollna bħal deżminijiet kemm inżejnu kemm fil-piknik u kif ukoll id-djar tagħna. Tulip Made Woodworks għal kull xogħol tanjam bħal kċejjen, kmamar tas-sodda, living units, bibin, turġien u aktar. Investi f'amara ta' kwalità. Tulip Made Woodworks 7929984322. At Biscopo Gardens, we are fully stocked with a large selection of seasonal flowering plants and fresh herbs grown and cared for in our own greenhouses, such as lavender, rosemary, mint, and stevia. Visit us for an extensive range of pots in different shapes, sizes, and colors, scented candles, and aromatic oils, or treat your pets to something special from our A to Z pet shop, catering for all of your pets' needs. Biscopo Gardens, Burmarat, 21583755. Gardening and pets? Biscopo Gardens. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Modular Industries jispeċjalizzaw f'kull tip ta' xogħol ta' ħġieġ, ħadid, stainless steel u aluminium, bħal twieqi bibin Garigori u aktar. Ċempel is-sal stima fuq 21492762 jew żur is-sit modularindustries.com. Joffru kċejjen u kmamar tas-sodda tad-ditta rinnumata Taljana Pensare Casa. Kif ukoll għażla ta' sufanid bardi, aperturi, bibin, parke u aċċessorji oħra d-dar. Rustica Home.
disin l-autentiku, mamul fl-Italja. Tixtieq tinstalla solar water heater u m'għandekx ħafna spazju fuq il-bejt tiegħek? Ħelli Acme Compact Solar Water Heater jitqiet f'metru kwadru biss. Ibbenifika minn 400 euro grant. Alternative technologies, we power your future. Demajo Timber speċjalisti f'art tal-injam kemm għal barra kif ukoll għal ġewwa, inkluż installazzjoni. Ċempel 2148-7078. ceramex.com.mt Is-suċċess huwa r-riżultat ta' nies jaħdmu flimkien meta taf li għandek l-appoġġ ta' dawk li tafda. Middlesea, għax dak li importanti għalik u importanti għalina. Middlesea, membru tal-Grupp Mafre. Middlesea Insurance hija awtorizzata mill-MFSA. Lura fil-program In The House jinaqat fil-studio miħaj Simon Mifsud. Ma Simon, illum se nkun għadin nitkellmu dwar CCTVs u forsi għalkemm ħafna minnkom tassoċjawhom ma' postijiet u ħwienet kummerċjali. Dawn ukoll huma għandhom użu domestiku, llum proprju ħan ikkonċentraw fuq dan. Ħan ibdew proprju huma minn qabelek, Simon. X'inhu l-iskop ta' CCTV? Ma ovvjament il-CCTV li huma kameras ħajjeb huma biex nenħansjaw meta nitkellmu fid-djar, nenħansjaw is-security. Bħalma tkellimna tliet ġimgħat ilu fuq l-alarms, ovvjament min ikun irid jenħansja forsi jkollu xi proprjetà aktar milli dar xi villa u jkun irid jimmonitorja x'inhu jiġri mad-dawra taħdar, dak hemmhekk mhux b'alarm, imma mmorru għall-kameras. Ħajjeb fil-fatt illum il-ġurnata. Ġifieri biex nagħmluha ċara huma żewġ sistemi differenti. Eżatti. Jiġifieri jiena b'CCTV mhix se jduq xejjek se jipprova jidħolli xi ħadd id-dar, dik hija sistema ta' alarm. U mill-banda l-oħra jekk għandi alarm biss jien mhux se nkun naf eżatt x'inhu jiġri bħala viżwal, għax dak hija CCTV. Ġifieri biex ovvjament nisseparawhom it-tnejn li huma. Jes, fil-fatt normalment is-CCTV tali jintuża fid-djar fejn jidħlu vandalizmu, jew inkella ovvjament qed nitkellmu fuq u jienet minħabba serq. Ħajjeb, issa ovvjament meta għandna proprjetà li hija daqsxejn kbira forsi għandna xi ġnien jew għandna l-pool, pereżempju jkollok it-tfal żgħar, minn flok tgħid li ma nistax noqgħod il-ħin kollu ħdejhom fejn il-pool ġej is-sajf, issa jkolli l-kameras li fejn jiena permezz ta' tablet jew inkella minn fuq it-television nista' nimmonitorjhom mingħajr ma noqgħod il-ħin kollu ħdejhom. Billi ovvjament ikolli l-kameras imqabdin mar-recorder jew jdulu DVR jew MVR sa' nispjegaw id-differenza wkoll, wieħed huwa fil-fatt digital video recorder u l-ieħor network video recorder għaliex għax illum il-kameras jeżistu żewġ tipi. Għandna dik is-sistema li inna nafu biha żmien li hija l-analog system jew inkella mmorru sistema li hija totalment network. Ħajjeb li huwa plug and play. Ovvjament bħala picture hija resolution hija ħafna iktar isbaħ u ħafna iktar tidħol fid-dettall. Tajjeb, qabel ngħaddu għall-kameras, ħan nitkellmu ftit fuq l-installazzjoni fuq l-installazzjoni dejjem ngħidu użu domestiku. Ġifieri s'issa semmejt li kameras jistgħu jkunu barra, jistgħu jkunu ġewwa. Mela bniedem se jagħżel fejn se jinstalla l-kameras skont jiena li ma parti tad-dar se nagħmel monitoring tagħha. Eżatt, fil-fatt iktar li jkollna domanda li jkollhom jixtiequ jikkaverjaw pereżempju quddiem il-bieb ta' barra, ovvjament iridu noqogħdu attenti li tidħol anke d-Data Protection Act li ma nistax bħalma konna qabel il-ġara toqgħod wara l-persjana u toqgħod timmonitorja x'inhu jiġri matriq kollha, dik ovvjament ma sawx nagħmluha. Qed qegħdin nimmonitorjaw il-proprjetà tal-klient
u ma nistawx naraw il-proprjetà ta' terzi persuni. Okej, ġifieri jiena din il-kamera qed tissalvagwardja kellha fejjetturi jrid ikun proprjetà tiegħi. Eżatt. U jien irid ikolli indikazzjoni mad-dar li jiena għandi CCTV. Il-fatt irid ikollok bil-forsi tabella. Li fejn ovvjament ikollok normalment kum miktuba bl-Ingliż quotient CCTV system in operation. Tajjeb fejn inti qed tafza li dak li jkun qed jiġi rrekordjat. Okej, ġifieri din hija obbligatorja. Iva. Issa meta din nitkellmu fuq cameras la darba żilna l-postijiet, x'tip ta' cameras differenti hemm kont diġà fil-fatt li tibgħet tħolli fid-dettall. Fil-fatt kif qed lek jeżistu żewġ tipi ta' sistemi, però l-kara kameras huma kważi l-istess bħala xejn. Normalment ta' barra tkun dik li jisa bullet, li tkun jisa pipe, tajjeb, ovvjament ġewwa jkunu dak li jkun jisom nofs ballun li jgħidulhom doms. Tajjeb, ovvjament jew inkella taħċi gallerija, normalment jista' jintużaw anke doms. Għax hu immaġina ta' barra jridu ovvjament jifilħu l-elementi għax fil barra u ta' ġewwa ma' storja differenti. Eżatti. Tajjeb ovvjament issa mbagħad tittara kif tkun trida. Fil-fatt hawn min ħafna jaħseb li peress li tkun dom, jiġifieri jisu nofs ballun, jaħsbu li tara 360 degrees. Li mhuwiex il-verità. Jitkun qed tara hija kamera normali li huna ħaġa li għandha ħġieġa d-dawra kollha. Biex inti ovvjament ma tagħtix ċans li dak li jkun qed taħares leha jinduna fejn qiegħda tara l-kamera. Okej. Issa, la din nitkellmu fuq il-kameras, l-ewwel semmejt li qed li forsi jkollok it-tfal barra u tixtieq tara x'inhu ma jagħmlu, però fl-istess ħin hemm imbagħad is-sistema tar-recording. Ġifieri it-tnejn jiġu applikati, ġifieri jien nista' nidħol bħalissa minn ġodd tablet tiegħi u nara pereżempju x'inhu għaddej id-dar jekk jien għandi sistema ta' CCTV. Però fl-istess ħin nista' nara x'ġara jumejlu. Iva, fil-fatt tista' tara kemm ikollok il-hard disk kbira, xi ġifieri. Fiż-żewġ sistemi tintuża hard disk illum il-ġurnata qabel kienu jintużaw il-VHS tapes. Tajjeb, ovvjament fuq hard disk flaħi. Li ma nara wieħed VHS tape. Fatt żommejt wieħed jien biex nżomm rekordi. Rekordi. Tajjeb, illum hard disk ovvjament minimum hija 1 terabyte. Ġifieri għandek bħala recording normalment jisu dak il 15 days on 24/7. Issa din mhix hard disk tajlin diġà għandi waħda 1 terabyte mal-kompjuter, di qegħdin nitkellmu hard disk apposta CCTV. Eżatt, fil-fatt ir-recorder li fedna jismu Digital Video Recorder li huwa ddiżinjata CCTV fejn ovvjament ikollu l-hard disk built-in ġo fih u ovvjament jeħel man-network u t-permess għan-network issa naraħ tru l-Wi-Fi mbagħad tad-dar minn fuq it-tablets u televisions. Messiex li llum it-televisions ħafna mill-ġodda u ma' smart TVs li għandhom l-internet ġo fihom direttament biru m'għandex problema li tara minn fuqhom. Bħala sistema ta' installazzjoni, niftakar meta kont kellimtna fuq l-intruder alarms, kellimna fuq sistema wireless u sistema bil-wire. Fil-każ ta' CCTV, hemm sistemi differenti għal min se jinstalla issa forsi ma ħasibx għalija? Iva, u leħ, nispjegalek għalfej. Mhux ħanajlek li ma jeżistux sistema ta' kameras li huma wireless, imma l-kemm huma wireless xorta jkunu jridu l-power. Għax ovvjament id-differenza li s-sensor tal-alarm jaħdem biss meta jara xi ħadd tal huwa battery servi sena u jkollna nagħmlu batterija li l-kamera ma servix iktar minn few hours basically. Għad fejn ovvjament biex ngħaddi il-kejbil li dejja li jsir hardwired system li ovvjament jgħaddu l-kejbils bejn il-kameras u r-recorder u hemmhekk għandek anke bħala signal ikollok signal ħafna iktar aħjar. Għalkemm hija obbligatorja li barra inti qed tindikali isma din id-dar mamra b'CCTV u tista' tiġi rrekordjat. Jekk jien dħalt ġo din id-dar, tinsewx din hija sistema ta' CCTV, ġifieri jekk m'hemmx alarmu se jdoq xejn. Jiena dħalt bħala intruder ġo din id-dar. Ninduna li hemm il-kamera tirrekordjani? Tixel pereżempju jew hekk? Il-kameras ma jixalux dak jixalu biss fil-films. Għax hawnhekk tiegħi tal-istudio ninduna li meta jirrekordjawna. Eżatt, ma ovvjament dik hija indication biex jgħidlek li ma kamera da taqbdek. Qed tifhem fil-każ ta' dar, ovvjament anke ġo ħwienet, il-kameras ma jagħtux sodisfazzjon, normalment fil-fatt ikunu qed jirrekordjaw kollha f'daqqa. Okej. Infatti, rajna anka diversi każijiet ta' nies li pereżempju kienet jisirqu minn ħwienet u nlexxilhom anka jidentifikaw il-persuna u jaraw il-każ eżatt ta' x'ġara minħabba sistema ta' recording. Eżatt, fil-fatt importanti mhux li jkollok anka kamera tajba biss. Ovvjament da bħalma nafu jekk ikollna kamera fejn qiegħda faċċata ta' bib ta' barra, hemmhekk ħanara dak li jkun ngħidu lu silwet tal-ix għandi balla dawlu wara eħ.
Għatte fina mek ma narax, importanti jiridu jkun maħlin u pozizjonati f-post tajjeb biex ma jkun hemmx daw il-problemi. Eżatt, u dawn ovvjament ikunu mod professjonali mhux qisek fejn ħadd iddeċidi inti għax min ikun jifhem dan inqasam ikun jista' jara fejn l-aħjar li teħel ovvjament biex inti jkollok l-aħjar stampa u tista' tara l-persuna ċara la darba inti li tidentifika l xi ħadd. Per eżempju anke barra, meta qed nagħmlu l-kameras fuq barra ta' proprjetà pereżempju għandna villa, mhux tagħmel waħda li tara barra biss, trid almenu jkollok tnej. Biex jikonna dik li jgħidu l-ek cross picture, tajjeb bħalma jkunu fuq faċċata ta' bank, li inti jekk xi ħadd qed jipprova jiddifitja kamera, hemm l-oħra tal-faċċata tagħha li qed tara waħda bl-oħra. Okej, u jekk la darba jien rrid insegwi x'qed jiġri minn fuq it-tablet tiegħi, ovvjament bi programma posta, eċċetra, eċċetra. Inkun nista' naqleb minn kamera l-oħra, ġifieri kif ħa taħdem peress li għandi ktar minn waħda. Fil-fatt anke immaġina tajli jien għandi żewġ proprjetajiet jew tliet proprjetajiet normalment ġo ħwien qed tintuża li jżied li inti jkollok pereżempju r-recorder fil-flap tiegħek tajdlu rrit nara villa number 1 u jitella għalek il-kamera sa villa number 1. Fil-fat nista tajdlu per esempio rrit nara kamera 1. Nista mmur fuq villa number 2 u nixa l-kamera 4. Nixa l-u fil-imkien għat nara zewx postijiet differenti f'daqqa. Tajjeb fil-fat anka per esempio min jgħamil anka kamera ġo d-dar. Tajjeb li u nużaw wkoll għal dik li jgħidula an email notification. Ġifieri li jekk jiċċaqlaq il-moviment ġo d-dar ti toħodlok ritratt u tibatulek tru email fuq il-tablet tiegħek. U recording dejjem ikun għaddej, ġifieri jew hija xi ħaġa li niddeċidi ngħid tara s-sija li ġejja ħan irrekordja x'ta jkun għaddej. Fil-fatt issa tirrekordja kif tixtieq inti. Kull channel, ġifieri kull kamera tgħidher pereżempju rrid nagħmilha waħda ta' barra 24/7. L-oħra tgħidli rrid nagħmilha tirrekordja matul il-ġurnata u billej on motion, ġifieri meta jkun hemm movement. Issa tipprogrammaw kif tixtieq. Għal bekk bidnejt speċi ta' kemm se jkun hemm imbagħad footage jew recording ta' dak li jkollok għaddej. Tkellimna fuq ħafna vantaġġi ta' CCTV, hemm xi żvantaġġi? Ovvjament jekk tgħidli x'tagħżel bejn alarm jew kameras. Liżnu kull żvantaġġ li għandek ta' kamera pereżempju min ħafna jaħseb. Daħlu l-taħdejja biex ma jitlulix jew inkellek jidħol xi ħadd inkun naf minnu, nagħmel il-kameras. Jekk jiġi dam b'ħudi jew beritta, xorta daħal, xorta serqek, ovvjament għandi l-footage, però minnu ma nafx. Ġifieri wieħed anke irid jifhem li mhux kull każ huwa l-istess, każijiet differenti. Grazzi għal darb'oħra lilek Simon talli kont magħna, ix-xahar id-dieħel Simon se jkun magħna biex nitkellmu dwar l-intruder alarm, suġġett li jinteressa il-ħafna minnkom. Però sa dan it-tant jekk għandkomx mistoqsijiet marbutin ma' CCTV li tixtiequ tagħmlulna, infakkarkom li tistgħu tagħmluhom permezz tal-email indahouse@one.com.mt jew inkella permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Minn hawnhekk se mmorru niltaqgħu ma' Joseph Camilleri għal din id-darba mhux qiegħed magħna fl-istudio, però se jkellimna dwar recessed lighting. Kemm għal barra kif ukoll għal ġewwa qiegħed naraw x-features nistgħu noħolqu b'dan it-tip ta' dawl. Mela illum ħanitkellmu ftit ovvjament fuq LEDs kif dejjem nagħmlu fil-programmi tagħna li hija l-bozza ħanitek tal-futur. Jekk nibda bl-ewwel wall light pereżempju hawnhekk il-kwadru dan huwa stainless steel, meta ninkellmu fuq stainless steel kif dejjem tkellimna huwa stainless steel 316. Importanti nitkellem għadi dejjem u nenfasizzaw fuqha illi hawn Malta jekk ħa nitkellmu fuq stainless steel għal barra importanti li jkun 316. X'inhi d-differenza tiegħu bħala hemm wall light dan il-wall light hawnhekk? Dan ukoll huwa 2 watt LED. Ovvjament l-effett tad-dawl tiegħu juri ħafna iktar aħjar milli qed jidher hawnhekk, jiġi il fuq u l-isfel. Angle huwa ta' 120 degree. Ħaġa però li qegħdin nagħmlu hija li jekk ħamorru għax wall lights bħal dawn għalkemm huma tajbin għal barra xi huma IP66 kif dejjem nitkellmu ġifieri jistgħu jqalgħu xita kemm tri, jista' jixxarbu kemm trid mhix problema. Ikonna nagħmlu transformer separat x'imkien ieħor biex ovvjament naqduhom fl-imkien jiġifieri meta tgħidu transformer, transformer li jiflaħ anki sa 12 massimu u jista' jkun anki 40 metru il bogħod, jiġifieri mhux xi ħaġa li tkun viċin kemm jista' jkun. Wall light ieħor żgħir li jintuża l-effett huwa l-sting li għandi hawnhekk dan il-cube wall light. Mid-differenza kif qegħdin taraw għaw effett żgħir ħanajtek li huwa 5 degree bħala daw li jitla' il fuq u qiegħed imbagħad jitfa' l-isfel il-100 degree. Biex jiftaħ iktar. Dawn huma tip ta' wall light id-darba hawnhekk li jintuża biss bħala effett ta' dawl. Illi mhux ħandawlu kamra, ma biex nikkrejaw effett fil-kamra tagħna
biex inħallu ftit dawl mixewi. Fitting zoħra li għanna unek li darba kol ġibni għu waqt il-program ija il-vissa. Vissa ija LED li kull mija fonda biss ija 3 mm. Din ija LED apposta biex tintuża fil-fitted carpets u anki u kol fil-parke kif federaw unek biex it-tiknef literalment tal-parke. Biex m'għandix problemi noqogħdu nħaffru biex jekk xi ħadd għandu l-madum ħajjiddeċidi fuq il-madum ħajjagħmel il-parke m'għandux għalfejn joqgħod iħaffer xejn biex il-light fitting toqgħod eżatt fit-tiknes fil-ħxuna ġifieri tal-parke. Tixel ovvjament għandna fuq il-warm white li hija safranija, però tista' ssir diversi kuluri dak li jkun minħobb l-abjad u minħobb anke kuluri li jissiktar tard nurruhom ukoll. Fittings oħra li għandna isfel bħalmija li titfal fuq l-isfel hija waħda kwadra tista' ssir jew fejn qotjibi fejn għadba jiġifieri barra u ġewwa tista' tixxarrab biex nitnaħol u effett li jitfal fuq l-isfel. Tajjeb ingħidu dawn huma LEDs kollha kemm huma kull ma jaħlu 1 watt. Fittings oħrajn li għandna fil-waqqafa t'isfel huma il-fittings li jistgħu jintużaw kemm ġewwa raġunetu kemm barra biex nitfgħu id-dawl l-isfel. Jiġifieri ħanagħmluhom ġo kulturi u terrazzini barra jew anke turġien barra jew ġewwa biex nixxielu it-taraġġ bid-dawl jibqa' nieżel fuqhom. Dan huma tajbin ħafna biex lok inħallu id-dawl ġenerali tad-dar nistemmi naħalluhom bħala night light, jiġifieri minn biex kun ma jaħlu 1 jew 2 watt ma jaħlux ħafna. U tħalli ftit dawl mixewl, però hekk qed ngħidu ftit dawl mixewl u dawl biżejjed biex inti titlaw tinżel it-taraġġ mingħajr periklu tista' għandek iktaqa' u tweġġa'. Biex inkomplu issa affarijiet spotlights li jiġu s-soffit dejjem qed nitkellmu fuq LEDs bħala mandirina f'idejja hawnhekk qed nitkellmu fuq spotlight li hija LED daw dejjem kif ngħidu fuq il-programm li kollhom transformer magħhom. Hija LED li kull ma taħli 6 watt imma turi 60 watt. Jiġifieri meta titkellmu fuq modjul LED mhux LED li tinbidel il-bozza minn ġewwa, din ovvjament hu iktar powerful u anki long life tagħha jiġifieri ddum iktar biex tinqata' milli għandek bozza normali ħanajtek li tibdilha bħala LED. Fittings oħra li kif qed naraw fuq l-istand hemm waħda li hija bil-kristall ħireġ il barra fir-realtà meta tkun imwaħla id-dar fid-dlam ħanajtek dik tikkrea raġġi tal-kristall backlight ngħidulu mas-soffit, jiġu jisom lines ġo' soffit. Fitting oħra tan-nofs hija l-fitting il-kbira li hija 20 watt tal-kemm tidher ċertu size mhijiex kbira ħafna imma hija 20 watt tajbin ħafna għall-ġog ċejjen u uffiċini li nużawhom dejjem qegħdin nitkellmu sa f'din il-fitting imma m'għandekx bżonn transformer hija LED module, però il-manifatturi Ewropej ovvjament jaħdmuha dirett bl-LED bit-transformer magħha jum hemm bżonn taqbad u tqabbada jista' qabbad bozza normali. Selezzjoni ta' gadgets illum se tlaqana ma' ħafna affarijiet li nistgħu nsibu fil-kċina kemm għall-spices kif ukoll l-żju tal-ħall u diversi affarijiet oħra. Għandna l-ewwel żewġ oil drizzlers li xtaqt nurikom li qegħdin quddiem, għandna hekk żewġ stili differenti għal gosti tagħkom. Dawk it-tnejn titfalhom iż-żejt u tista' tużhom bħala oil drizzlers. Anke l-mod ta' kif jinżel ikun apposta biex inti ma tinżilx kwantità kbira imma kemm ikollok bżonn. Mbagħad għandna wkoll is-salt u l-pepper mill, iż-żgħar wieħed abjad, wieħed iswed. Hemmhekk u ħdejja għandi wieħed partikolari li żammejt ħdejja ovvjament ikun ġibet l-attenzjoni tiegħi ikun hemm ħafna żaqsewni għalih anke mill-mistiedna stess għadu li dak x'inhu. Għal min ma jridx li jkollu tnejn biex inaqqas aktar mill-affarijiet fil-kċina, dan huwa 2-in-1 hija tfwieħed. Għandu din il-forma u jekk jiena se nużah hekk ifisser li ħanagħmel il-bżar, jekk indawru ifisser li se nuża l-melħ. Allura inti għandek kollox fwieħed u m'għandux ikoll għalfejn ikollok tnejn. Allura dak huwa 2-in-1 salt and pepper mill. Mbagħad għandna is-set ta' żjut bil-fliexken li inti sabiħ ħafna anke jekk tiġi biex tippreżentah fuq il-mejda u tista' tagħmel tliet taħlitiet differenti u tippreżentahom f'dak ir-reċipjent. U l-aħħar ħaġa hija propju l-spice rack. Ħafna mill-ikliet li nsajru, ħafna mir-riċetti tagħna jinvolvu li jkollna l-spices. Allura hemmhekk għandkom spice rack li hija bl-spices u l-ħwawar kollha. U qegħdin organizzati, ġifieri dik tiġi mimlija lesta, għandek l-ismijiet fuqhom u inti kemm ħaddawwar għax dik iddur u tuża dak li għandek bżonn. Hemmhekk hemm 16 il-spice u herb differenti.
kolla fi stand waħda. Jekk tixtiequ aktar informazzjoni mistaqsuna xi mistoqsijiet, infakkarkom minnu fih fuq il-paġna fuq Facebook In the House Malta. Fittxuna, qafsu like u hemmhekk ikollkom ir-ritratti ta' dawn l-affarijiet li qegħdin nuru kif ukoll ir-ritratti li nuru waqt il-programm u li forsi ma jkollkomx daqshekk ħin taraw għax il-ħin tagħna huwa limitat imma kollox tistgħu ssibu fuq din l-istess paġna. Ħammorru għal ftit riklami u kif nitlu lura se nagħlqu l-programm ma' Manuel Azzopardi. Tangelina imrieħel bypass. Demajo Timber speċjalisti fart tal-injam kemm għal barra kif ukoll għal ġewwa, inkluż installazzjoni. Ċempel 2148-7078. Electric Underflow Heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative Technologies. We power your future. A gentle caress. A delicate touch. Discover the true essence of beauty. Welcome to Chic Medesthetic Clinics, where the extraordinary becomes the norm. A harmony of finest technology, serene ambience, and specialized doctors to bring out the best of you. You deserve Chic Medesthetic Clinics. Modular Industries jispeċjalizzaw f'kultib ta' xogħol ta' ħġieġ ħadid stainless steel u aluminium bħal twieqi bibin Garigori u aktar. Ċempel is-saltima fuq 2149762 jew żur is-sit modularindustries.com. Rustica Home. Qed joffruk ċejjen u kmamar tas-sodda tad-ditta rinnumata Taljana Pensare Casa. Kif ukoll għażla ta' sufanijiet bardi, aperturi, bibin, parke u aċċessorji oħra d-dar. Rustica Home. Disinn autentiku. Mamul fl-Italja. Illum se nitkellmu fuq H2O, Purified Drinking Water, li huwa ilma għax-xorb imma li fih ukoll l-aspetti ta' kwalità. U mija jagħmel il-fjona biex tispjegarna għajdin naftit. Mela, l-H2O water mhuwiex ilma minerali huwa ilma purifikat. Naħulu l-minerali kollha minnu biex ikun ħafif aktar għas-sistema tagħna. Ma jkollux ġebla, kemm tinduta kemm fil-persuna kif anke jekk inti qed tuża ġokitla minn hemmhekk tinduna mill-ewwel li l-ma fih il-ġebla. Ma jrebbix il-lega tal-ġebla fil-ktil jew fix-xnu żgħu. Bħala H2O li huwa sodium free, jiġifieri mingħajr imluħa, li huwa importanti ħafna s-saħħa fejn tidħol il-qalb, pressjoni, jiġifieri n-nies għandhom ikunu alert ħafna, ifittxu din il-ħaġa, mhux jas jaħdu għali u ilma ilma normali. Bħala jixtuhom li iktar ma jkun purifikat l-ilma aktar aħjar għalina. Tajja pwis, għal minn rrit aktar informazzjoni jistaj ċempel fuq dan il-numru u li jisaqsi għal aktar informazzjoni dwar H2O li Purified Drinking Water. Tulip Made Woodworks għal kull xogħol tanjam bħall-kċejjen, kmamar tas-sodda, living units, bibin, turġien u aktar. Investi f'amara ta' kwalità. Tulip Made Woodworks, 7929-9432. Until Bitmek Limited isibu materjal għal kisi ta' barra u ta' ġewwa, soluzzjonijiet għal kontra l-umdità, waterproofing, soundproofing u folji tal-ġeblow għall-insulazzjoni kif ukoll għall-logos u disinji ta' kull qies. Bitmek Limited ta' Triq tal-Bala lin-Naxxar. Using Frontline Combo shows your pet you care. By unleashing a complete killing force against fleas and ticks, and not just adult fleas. What makes Frontline Combo complete is that it breaks the flea life cycle, killing adults, eggs, and larvae, and it keeps killing fleas and ticks all month. That's why it's the number one choice of vets for their pets, and yours. Unleash a complete killing force in every dose of Frontline Combo.
the House jirringrazzja lil Pippa Toledo għad-disin tas-set. Tulip Made Woodworks, Bitmek Limited, eve.com.mt u lil Piku Tajjar għal-kafe Lavazza Amodo Mio. Fil-studio umana jina għat Manuel Azzopardi, illum fil-rokna tagħna ħanifukaw fuq id-decking li sintendi jintuża għal barra, dan ix-xar kollha din nitkellmu anke fuq amara ta' barra, u mbagħad anke ħandedikaw ftitħin dwar il-parke li jintuża fil-kmamar tagħna ġewwa. Ġifieri se jkollna ftit minn kollox. Imma ħanibdew minn ta' barru x'hekk l-ewwel Manuel. Eħe, għax billi ħadba tkellimna wkoll fuq l-amara ta' barra għalkemm l-amara ta' barra tagħmilha ġewwa wkoll għal jista' jkollok il-parke taħta. Nitkellmu daqsxi fuq id-decking. Issa, id-decking x'inhu huwa? Id-decking huwa replacement substitute tal-injam. Qabel id-decking kien ikun tal-injam, għadhom jagħmluh tara ġifieri wkoll, imma llum sar ikun wood plastic composition. Issa, x'inhi tajjeb li huwa d-decking? Id-decking meta jkollok decking ta' kwalità, lew nies għandek saħħa qawwija tajjeb fih u ma jkunx jaħraq fix-xejn, tista' timxi fuqu ħafi. Taħsiblu li jkun materjal tajjeb għax dan jaqla ħafna elementi. U klassik ftit xi ħaġa li jeħes il-free. Jiena hawnhekk ġibt is-sempel li nżommu dejjem fuq il-bejt il-ħin kollu. Jiġifieri xemx u xita. Jekk taħsilha ħadd ġiet tiġi l-istess kulur ġdida. Ma titqarqax, ma jiġrix ħsara, mhux se tella splinters, dejjem għandek xi ħaġa. Ħadd tinduna wkoll li hija solid, solid thing fil-fatt hija tqila minn nfisha bħala materjal. Ilha hekk qed ninduna ninnota illa lu kemm tqila. Kemm iħoxna wkoll. Kemm iħoxna. Jiġifieri għalkemm qegħdin nitkellmu hawnhekk fuq xi ħaġa li mhix tal-injam, qegħdin nitkellmu fuq wood plastic composite. Ovvjament it-teknoloġija evolviet da f'kull ħaġa naraw anke kemm qed nimxu l quddiem u dejjem ovvjament isiru affarijiet biex il-bidem ikollu inqas xogħol igawdihom iktar. Mela, id-decking ma jiġix il-lejjat dirett mal-art, id-decking ikollu l-joists li f'dan il-każ huma joists ukoll magħmulin mill-plastik għadd apposta biex jifilħu għall-elementi. Fuqhom ħajkun hemm plastic clips ukoll biex inti lilu ma tinvitaħx biex u jiklippja ġo fih. Ġifieri hu pereżempju ma jagħmilx movimenti bħal ma jagħmel injam u hekk ma jiċċaqlax. Jagħmel movimenti għax fih l-injam ġo fih. Għalhekk għandu daw il-clips li fihom ħajjiċċaqlaqhom. Ħajjiċċaqlaq jagħmel il-movimenti. Meta ħadd installah ħadd taħsiblu għal dak l-ispazju li jista' jiċċaqlaq bil-clips. Il-clips stess għandha għad tapposta għalija. Barra minn hekk ma jistax għalhekk xejn bejnietom, ġifieri Musa għalek xaħġa u titħol bejnietom, xoq jek ħata għalek karta, karta toċxin euro ħadad, ta' ġifiri. Taqla ġifit. Umbat għandek il-mod kif sa' twaħlu. Tajjeb, id-decking normalment ħajħel barra, jew fuq bjut, issa, meta ħat għamil per eżempju fuq bjut li kunem madum, inti musa tmur tinvita ġol madum, ma sa' ta' meħsara l-bejt. Allura il-ġojs ta' taħtu li dejjem ikun kontra decking ħajħel bkollha tapposta mal-art, biex imbagħad id-decking jiġi lejjat fuq u jiġi nfitat fuq din il-joist. Ma inti il-bejt ma missejtux. L-istess jekk għandek bitħalja bil-madum tajjeb xorta. Jekk inti tipprova tinvita ġol madum taħtu hemm torba. Allura ħajġib la saħħa u tista' taqsam il-madum, allura twaħħal bil-kollha. Fuq konkrit jista' jeħel fuq siment? Iva, mbagħad jista' jeħel fuq il-konkrit li tagħmel self-leveling siment. Tajjeb jew inkella ħajkun ġo bitħajw jekk irid jaqleb allura jkollu l-qalba. Il-joist minnhom infushom se jkollhom l-ispazju minn fejn jgħaddi l-ma' wkoll għax inti ma tistax. Il-qalba ovvjament tkun taħt mhux hu u naħseb ikun l-istess livell. Isma' il-qalba ta' bitħa ma tkunx kbira ħafna. Jiġifieri inti ma tindunax li maqluba l-bitħa tinduna biss. U tista' tagħmlu elevat, ġifieri jiena ngħidu jiena forsi irid nagħmel xi split level jew hekk nista'. Tista' tagħmlu wkoll iva. Tista' tagħmlu wkoll iva, iva. U għandek ħafna vantaġġi bi għax imbagħad hu stess ħajinqaleb bil-maqlub biex talaq l-rjus jinqata' minnu, ġifieri xorta ħajinqata' taħsibx li huwa xi materjal ma jinqatax. Huwa b'saħħtu ħafna, huwa tqil ħafna, ma huwa materjal li ħajinħadem tajjeb ħafna. U li għandu tajjeb kif għedna li anke l-kulur ma jibdilx. X'in taħsilha? Tista' tinħaseb il-power wash ukoll. Kont tista' kif tuħsieb mbagħad. Power wash? Jew nkellil ma' bl-iskupa u torok bl-iskupa. Tajjeb, no, mhux se tagħmlu ħsara xejn għax huwa materjal b'saħħtu minnu nnifsu. Hemm xi raġuni partikolari għalfejn ikun ir-rigat?
l-iktar dej il-puls, dej il-puls għal t-tiela, għandek l-ilma, tajjeb, tista' jekk ikolli xi jkun tista' tiżloq. U fl-istessin jagħmel disin sabiħ, biex xi ħaġa lixxa ma tidirx daqshekk sabiħ, x'in tarah tara d-decking propri x'qabel id-decking kien ikun kollu njam biex jittal-injam. Allura speċi r-replika. U mbagħad il-kuluri differenti li jista' jiġi. Hemm il-grease, hemm il-browns, hemm il-blacks. Ġifieri hemm kuluri diversi. Hemm minnhom ukoll li jibqgħu tilgħin mal-ħajt ukoll, forsi tagħmel feature mal-ħajt tagħmel xi l-manjeżel miegħu u tista' tagħmel ukoll il-manjeżel miegħu, ġifieri li jitla' mal-ħajt. Interessanti dan il-materjal għal minn irid xi ħaġa li forsi fiha inqas maintenance ukoll tajt bniedem ma jridx joqgħod pereżempju jdur l-injam għax injam tittoqgħod miegħu. Dan din nitkellmu fuq wood plastic composite. Jekk għandkom xi mistoqsijiet dwar dan il-materjal tistgħu tibatuhom na wkoll u tikkomunikaw magħna forsi biex mistoqsijiet li aħna ma nkunux ikkaverjajna. Nduru issa fuq il-parke, ħanitlu ġewwa. Tajjeb, mela. Jiena ġibt tnejn mill-aħħar kollezzjonijiet li l-daħlu. Illum il-parke saret xi ħaġa li kulħadd jagħmel daqs parke fid-dar tiegħu. Fil-fatt anke fid-disinn li rajna ma' Andrew kif qata dik il-kamra partikolari toħloq naqra effett. Dibna l-parke biex inti hemmhekk tagħti ċertu ħajja lill-kamra. Jagħmel ċertu warm anki l-feeling tiegħu jagħmel sabiħ ħafna. Ullum il-parke demet jivolvi li illum huwa nature touch, iġvi t-missu tgħid dan injam jew laminate. Vera, anka biex timxi fuq hekk tieħu pjaċir għax tgħid. Issa mbagħad ma tixħares biss li kemmu sabiħ, titħares ukoll lejn il-kwalità tiegħu għax hemmhekk tittibda. Meta ħadd ixi parke taf li tagħmlu mal-art ma tagħmel il-madum u tgħid dan għandi omri bih. Għallu tittamil kwalità li hija tajba, kwalità li hija b'saħħitha, li tiflaħa temp ta' temperaturi ta' Malta, li tiflaħa l-ilma xi aħna nħobbu naħslu l-art jiġifieri mhux ġast nimsħu imma naħslu għall-art. Tajjeb, allura inti. U fejn għandek li anki jista' jkun ġar accident u għal ikbar mill-tel ma mhux tagħti ppenikja fuqu. U jisir fil-fatt għax anke ritratti li qegħdin naraw ħanarawk fih kmamar differenti ta' sodda, living rooms, dining rooms, jista' jsir f'kull kamra? Jista' jsir barra fil-kamra tal-banju. Kamra tal-banju għax anke għandek il-fwar meta tinħaser ħajinżel fuq u ma tindunax bih għax inti ma tistax tħalli l-ilma fuq u l-ħin kollu. Jekk għalek imsaħt ma ġara xej, ma jekk ħallejt l-ilma, ħatibda tagħmel daqs ħsara għalkemm u garantit ukoll li huwa water resistant, fis-sens jekk titfaħħa sampil titfaħħa ġol l-ilma, mhux se tinduna li għamlet differenza, hemmhekk xienet ftit żgħira waħ millimeter u għandek 20 waħda ħdej xhur ximra daw flimkien jagħmlu 2 cm. U dik tagħmel differenza. Mela allura xi ħajja fas mal-ħajt se jitla' fin-nofs. Tajjeb allura titħossib dawk l-affarijiet kollha. Rigward x'isir taħtu. Għax l-istampi għanħallikom tarawhom, għax ovvjament dawk ikunu idea tagħlikom. Aħna nitkellmu dwar installazzjoni u anke kif taħdem. Mela, taħt jista' jkun hemm jew madum jew inkella self-leveling cement, jista' jsir taħt ukoll, jekk sa jsir xi heating irid isir dak huwa parti minn taħt il-madum jew inkella fis-siment, stess dawk minn ibih il-heating u mbagħad ikun jaf l-affarijiet, u mbagħad jibda t-tapit għax hu jiġi bis-sab flor miegħu. Issa sab flor mhux ġast sab flor, għandek is-sab flor miegħu daqshekk, le, tittażel is-sab flor. Mela sab flor ħa tażel jekk intix ground floor, jekk intix penthouse, tajjeb għax għandek ħafna affarijiet. Kollox jaffetwa. Kollox jaffetwa. Jekk se tagħmel heating taħtu, x'tip ta' heating u cooling taħtu, jekk hux tal-ilma, jekk hux tad-dawl, għandek dawk l-affarijiet kollha biex inti s-sab flor ikun qatt appost għalih. Issa s-sab flor waħda minnhom li ħa tagħmlu għax inti tista' tagħmlu ftit fuq il-madum dirett. Imma fuq il-madum dirett inti meta għandek ċertu fil-fatt il-parkex ċertu żmien jibda tisimgħu żaqżaq daqsxejn għax huwa magħmul mill-injam ukoll. Jekk inti ma jkollox da s-sab flor, taħ jibda jħabbat li qishom mal-art. Tek-tek mal-art, allu sa florijat hemmhekk. Sa florijat hemmhekk ukoll biex meta inti għandek forsi madum ma daqsxejn iktar ujar mill-oħra, qed jieħu daw biex qed jieħu dal parkja. U sab flor ħa tagħżilha skont flima kamra ħa tagħmilha u inti fejn qiegħed bħala dar flima livell. U bad is-sab flor x'in tara l-specifications tiegħu tibda tara li s-sab flor ħa jgħinek biex naqqas is-sound, tajjeb, bħala tunnella ċifla ħafna ġifier grand piano kien hemm fuq, ġifier qed ngħidu bħala dak, ħa jaqtalek l-umdità u xorta jiflow jew l-arja minn ġo fiha dik waħda minnhom. Mhux biss li taqtel l-umdità, jekk inti tajt l-umdità ħallejt l-ilma bejnietom, allura ħajagħmel ċertu rieħa. Tidħol fil-kamra tgħid isma' x'rieħat il-maqija taw, imma meta ħatgħaddi l-arja ħajflow jew l-arja ħajinxef dak l-umdità li hemm hemmhekk. Mela ma tagħlek ġol kamra imma baqa' hemm isfel u nixef. Mhux baqa'. L-aħħar ħaġa li xtaqt insaqsik, Manuel, għax inti semmejt ovvjament l-indafa hekk. Kif tħu ħsiebu? Normalment kif taħsel l-art.
tajjeb, għaw min jasblu bil-squeezer, bil-bicċa tal-artmija, għaw min jasblu bil-mop, min daw il-mop li jidur. Jiri kollox normali. Jiri hopnu zaħlek il-mop li jidur. Jissi bufaġli. Għaġda Normali li tuża biex taħsel il-madum pala detergent zubek, tista tuża li mija u koll, ġifiri dak li nidlom laffariet li fuħu, affariet li jindizevettaw. Normali, normalment ġifiri jekk taħsel. Tajjeb, ġifiri m'għandekx problema biha, forsi jew min għadu jaħseb li tittamillu titriti jaħa posta jew hekk ma m'għandekx xejn. Laminate, laminate u meta tnejdu titkellem parket ta' kwalità, għax imbagħad hemm differenza minn ħaġa għal oħra skont il-budget li tittom fuq. Grazzi ħafna għal darb'oħra lilek. Manuel, aħna nagħmlu appuntament għal bħallum 15 fejn se jkollna suġġett ieħor, ġifieri kun humana u ma' Manuel bħallum 15 però in the house insew x'list x'għandar kull ġimgħa. Nixtieq nagħmel ringrazzjamenti lill-sponsors li grazzi għalihom seta' jitwassal il-programm tal-lum. Grazzi lil JB Stores, Firetech, Topline Center, Spoton Supplies, kif ukoll Living Concept. U minnha tiegħi grazzi lil Promod li llum ħadu ħsieb id-dera tiegħi kif ukoll il dawn l-sponsors. Nixtieq nirringrazzja lil Mattea Camilleri għall-irtok bi prodotti Stageline by Beauty Culture Group, Di Salon għal xari bi prodotti Milkshake by Cortex Limited, Share Spa għat trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire, Stage għal kura ta' dwifer u lil Bernard Polidano għal fotografija. Grazzi lilkom tal-lum segwejtu programm ieħor in the house. Infakkarkom tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-paġna fuq Facebook hemmhekk inżommukom aġġornati matul il-ġimgħa kollha. U jekk tliftu l-programm tal-lum tistgħu taraw repetizzjoni rilħadd li ġej fis-sija ta' Orlof Sinar. Seda' nittant minn qalbi nawguralkom il-weekend it-tajjeb. Niltaqgħu l-ġimgħa t-tieħla. Ciao ciao. Ringrazzja lil Living Concept, Greg and the Lul bizzeba Benjamin Moore, Pensare Casa and Rustica Home, Spot On Supplies u Alternative Technologies Limited. Tixtieq tinstalla solar water heater u m'għandekx ħafna spazju fuq il-bejt tiegħek? Heliak mi Compact Solar Water Heater jitqiet f'metru kwadru biss. Ibbenefika minn 400 euro grant. Alternative Technologies, we power your future. It's been a long winter. Here comes the sun. Here I come. Enjoy me to the full with Living Concepts outdoor quality furniture. Choose from various innovative designs, all with 4 years guarantee. Smiles will return with Living Concepts outdoor furniture. And me, your summer sun. You feel the sunshine never gloom, where every room's a living room. Valley Road, Bukukara. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Powler, 216 6880.